into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Il-paċi mija kien Sister Teresa nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija sa nkomplu naraw illum ukoll x'jallimna il-personaġġ bibliku tagħna Giuseppi. Dan Giuseppi huwa impressjonanti għax l-Iskrittura tpinġijulna bħala bniedem li kellu mewġa fuq mewġa ta' tiġrib. Il-ħajja tagħna normalment mhijiex daqshekk determinata mit-tiġrib, però huwa fatt li t-tiġrib jasal fuqna. It-tiġrib jeżisti fil-ħajja tagħna wkoll. Nixtieq nibda hekk minn storja li lili dejjem hekk impressjonatni, storja li lili għall-anqas tgħinni ħafna, inħoss li lilkom tista' tgħinkom ħafna wkoll eżis semmija. Hija ta' waħda tfajla li xtaqet tidħol f'kunvent. U meta marret ħabbat il-madre xtaqet ekku tipprova lil din it-tfajla biex tara il-motivi tagħha u x'veri jew le. U allura pruvat pinġila l-ħajja tal-kunvent bħala ħajja jibsa. Qaltilha, isma' binti, nixtieq ngħidlek ħaġa waħda ta' hawnhekk mhux se jkollok kumdità kif għandek fid-dar, xi kamra kbira bil-kumditajiet kollha. Imma jkollok kamra ċella żgħira ma fiha xejn prattikament, sodda u daqsxejn ta' gwardarobba. Daqshekk xejn iżjed. It-tfajla ħarset lejn il-madre u qaltilha, imma madre fiċ-ċella jkun hemm kurċifiss. Qaltilha da żgur kurċifiss issibu mela le. Qaltilha ħaġa oħra rid ngħidlek, hawnhekk l-ikel mhux kif taħseb inti ma tażlux int, u ħafna drabi mhux kondit tajjeb kif issibu d-dar. Qaltilha naħseb fir-refitorju ma tantx se tieħu gost, ma tantx issib affarijiet kif tixtieqhom int. It-tfajla qaltilha, imma madre fir-refitorju jkun hemm kurċifiss, ikun hemm salib. U iva qaltilha slaleb għandna kemm trid fil-kunvent għad toqgħodx tinkwieta. Il-madre komplet tispjega affarijiet oħrajn u tfajla dejjem bl-istess mistoqsija, imma f'dan il-post se nsib kurċifiss. U l-madre iva hi tista' sserraħ moħħok għax il-kurċifiss se ssibu kullum kien hawnhekk. Allura qaltilha din it-tfajla tista' tiftaħli l-bib beraħ għax xejn mhux se jkun daqshekk tqil, xejn mhux se jkun daqshekk insopportabbli jekk jiena kullum kien se nsib il-Ġesu kurċifiss. Ekku dan huwa għerf kbir. Iva s-sigrit tar-rebħa fit-tiġrib eżis semmija huwa proprju dan li jiena għandi lil Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-mewt. Huwa li qeret it-tbatija, huwa li kien imġarrab bħalma aħna nkunu mġarbin, allura jista' jifhimna. Huwa ħareġ rebbieħ u dan huwa s-sigriet bażiku biex ngħidlek. Dan li sa ngħid issa sempliċiment biex nespandi dan li aħna għandna lil Ġesu Kristu li kien imġarrab bħalna. Allura jifhimna ħafna tajjeb fit-tiġrib tagħna. U huwa rebaħ. U allura fil-qies li jiena nibqa' maquda miegħu jiena se nirbaħ. Dak li jgħidilna fl-ittra lil-Lut, kapitlu 2, vers 18. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaffjejn lil dawk li huma fit-tiġrib. Kien imġarrab hu, allura jista' jifhmek lilek li qed tisma', jista' jgħinek fuq kollox. Jew dak li jgħid is-Salm 103 vers 13. Bħalma jħenn il-missier għall uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf minn xi aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Huwa salm li jgħinni ħafna lili. Għax hu jaf minn xiex aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Dan jenni ħalli jiena ma naqtax qalbi. Id-darba l-oħra rajna tiġrib wieħed dwar Giuseppi, tiġrib li ġej mill-inġustizzja tal-bnedmin. Fl-aħħar rajna ftit ukoll it-tiġrib li jiġi mill-mart. Illum ħanaraw tiġrib ieħor, it-tiġrib tal-ġisem,
It-tiġrib meta l-mara ta' Putifar tipprova twaqqa lil Giuseppi fid-dnub. L-istorja nsibuha Ġenesi kapitlu 39 versi 6 sa 20. Hija miktuba hekk anki b'ħafna dettalji. Alla ekku narawh għal darboħra fil-erf tiegħu juża l-edewwa tiegħu ħalli jġejb dak li jrid. Għalhekk ix-xoltan anki se naraw hawnhekk huma żewġ affarijiet. L-ewwel xogħolna huwa li nafdaw u ħan insisti ħafna fuq din. Ix-xoltana huwa wkoll nixtieq ngħidha minn issa li insiru mitħla tal-kelma tal-Alla. Jien nibqa' pressjonata ħafna kemm hawn ftit persuni li jaqraw kodba spiritwali. Tidher stramba meta ssib kodba tant sbieħ u din hija ħasra għax aħna rridu nsiru mitħla tal-mod kif jaħseb Alla. Aħna rridu nsiru mitħla tal-pedagoġija ta' Alla, rridu nsiru mitħla tal-moħħ ta' Alla u ma nistgħux inkunu daqshekk superfiċjali li nabbandunaw il-qari. Jekk forsi l-iskrittura hija daqsxejn tqila għalikom, però xorta waħda hemm ħafna kodba li jgħinukom. Qatt titraskuraw li taqraw kodba spiritwali. Dan qed ngħidu għaliex dan il-qari jgħinkom issiru mitħla tal-mod kif jaħsibha Alla. Inkella tbatu immens, għax imbagħad ma ssirux mitħla tal-mod kif jiraġuna Alla u allura quddiem it-tiġrib ma jkollkomx is-saħħa. Ma tifhmux qiegħed jiġri u faċli titlu fi kriżi. Għatu każ ekku f'dan it-tiġrib tal-ġisem kemm kien faċli għal Giuseppi li jaqa'. Għaliex? Għax kienet tentazzjoni fina, għaliex huwa seta' jigwadanja ħafna minna. Kienet proposta vantaġġjuża ħafna. Kieku huwa waqa' għal dak li qaltlu l-mara ta' Putifar, żgur li kienet se ttellaw mas-seba' sema'. U kienet żgur se tgħaddilu mhux kelma waħda, imma 50 kelma favuru mar-raġel tagħha. Għatu każ però fuq kollox kif jattakka x-xitan. Ekku, din hija l-iktar importanti għalina eżis semmija. Ħanejt l-istorja fil-qosor. Dan Giuseppi kien spiċċant Putifar. Putifar kellu mara sabiħa, Giuseppi kien sabiħ ħafna tgħidilna l-iskrittura. Giuseppi kien ta' sura sabiħa u wiċċu ħelu. U din il-mara ta' Putifar xeħtet għajnejha fuq Giuseppi u qaltlu imtet miegħi. Giuseppi ma rridx darba, darbtejn, 3 darbiet. Imbagħad darba meta kien waħdu qabditu minn ħwejġu u qaltlu imtet miegħi. U huwa telaq jiġri, telaq il-libsa fida, ħarab u ħareġ il-barra. Imbagħad meta din sabet ruħha skomda, sabet ruħha mwarba, bdiet twerżaq u tajjat u qalet ara r-raġel Ebrew qed tgħid għal Giuseppi, ipprova jattakkani qalet, ipprova jivjolentani. Biex iħtija tagħha tifata fuqu. Din hija l-istorja għal min ma kienx jafa. Kont qed ngħidilkom eżis semmija, għatu każ ta' kif ix-xitan jattakka. L-ewwel nett kien attakk mhux mistenni. Meta kollox kien sejjer tajjeb, fis-sens li Giuseppi issa kien miżmum tajjeb ħafna minn Putifar. L-iskrittura tgħidlek u Giuseppi sab grazzja f'għajnejn sidu, tant li dan qiegħdu fuq daru kollha u fdalu kollox fideh. Propju meta kollox kien sejjer tajjeb, ekku jattakka x-xitan. U hekk jipprova jagħmel lilna semmija dik li fuqha ġa semmejtilkom fi programmi oħra, Sikur tafik innifsek li faċilment joħloq ġewwa fikom dan ix-xitan. L-affarijiet mexxin tajjeb u x'tagħmlu normalment meta l-affarijiet sejrin tajjeb. Tibdew titraskuraw talb, qari, rar, attenti, għax jiġi attakk mhux mistenni. Mela Giuseppi l-ewwel kellu attakk meta kollox kien sejjer tajjeb. U t-tieni l-attakk sar minn persuna mhux mistennija. Il-mara ta' Putifar tistenna li ħad tipprova tittantaħ il-sira jew għaddejja, imma mill-mara ta' Putifar żgur ma stennix dan l-attakk. U għalhekk la darba mhux mistenni kemm huwa importanti li aħna jkollna dejjem l-armatura ta' Alla fuqna.
Għax ma jkollokx ċans tilbisha tambagħad meta jiġi l-attakk, imma trid iżżomm l-armatura ta' Alla fuqek il-ħin kollu bħalma se naraw. Dik li fuqha tkellimna l-ittra ta' Pawlu lill-Efesin, kapitlu 6. Għalhekk, ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tifqu fi żmien il-ħażen. U l-aħjar moment li tilbisa l-armatura ta' Alla hija dejjem filgħodu, ma li tqum biex ngħidlek. Għalhekk il-Knisja fl-intelligenza tagħha dejjem ħasbet li aħna nibdew il-ġurnata bit-talb, għax importanti ħafna li tibda mill-ewwel armat. L-attakk ta' Giuseppi kien ukoll kontinwu u għalkemm il-mara ta' Putifar kienet tittanta lil Giuseppi jum wara l-ieħor u qatt ma sema minna. Ix-xitan ma jaqtax qalbu, attakk wara l-ieħor. U x-xitan għandu ċerta strateġija. Ix-xitan jaf isib il-mument opportun. Ix-xitan mhux iblaħ jara kajjina u hemm jattakkak ix-xitan. Ġara li darba vers 11 pas-soltu Giuseppi daħal jagħmel ix-xogħol tiegħu u ma kien hemm ħadd min-nies tad-dar ġewwa. Araw, jaf jażel il-mument opportun. Ix-xitan għandu ħabta jistenna ħalli mbagħad jattakka. Mela dan kien il-mod ta' kif ix-xitan attakka lil Giuseppi. Issa għatu każ tal-erf ta' Giuseppi biex huwa rnexxielu jeleb dan it-tiġrib. L-ewwel ħaġa Giuseppi għaraf jgħid le mill-bidu. Ma qalx u iva din ħaġa żgħira, ma li hija qaltlu mtett miegħi u mill-ewwel qalilha le, daqshekk. Mill-ewwel ma niżilx għal kompromessi, ma ħallix li tinżel tarġa okej, le, għax jekk tinżel tarġa il-faċilità li titgerbeb huwa ikbar. Mela huwa għaraf jgħid le mill-ewwel. It-tieni ħaġa l-erf ta' Giuseppi qiegħed anki fil-fatt li huwa għaraf jidaħħal lil Alla fil-ġlieda. Ma pruvax jiġġielidha waħdu. Interessanti ferm ir-risposta li jagħtiha lil din il-mara ta' Putifar. Għalilha kapitlu 39 vers 8 qed naqra. Ara, Sidi ma jrid jaf xejn minn għandi dwar x'hawn fid-dar u kull ma għandu erħieħ f'idejja. Ħadd ma hawn fuqi f'din id-dar u hu ma ċaħħadni minn xejn ħlif minnek għax inti martu. U kif nista' nagħmel dan il-ħażen kbir u nidneb kontra Alla? Kif nista' jiena nweġġa' lil min afdali daqshekk ġid? U kif nista' nweġġa' jien lil min afdali ġid akbar? Qed jgħid Alla hawnhekk. Interessanti ħafna din li dan ir-raġel jara fidaħħal lil Alla, realtà li timpressjonak. Kif jiena nista' qal inweġġa' lil min għamilli daqstant ġid. Qed jgħid tal-Putifar u jsemmi espliċitament lil Alla. Dan huwa wieħed mill-isbaħ doni tal-Ispirtu Santu. Nitolbulu ħafna il-biża ta' Alla. Il-biża ta' Alla huwa wieħed mill-isbaħ rigali li Alla jista' jagħtikom eżis semija. Itolbulu. Il-biża ta' Alla ma jfissirx it-twerwir minn Alla ta'. Il-biża ta' Alla tfisser li inti tibża li qatt tista' titlef ħabib daqshekk kbir. Dan pereżempju fejn naf jiena jien tfajla ta' 20 sena u niltaqa' ma' ġuvni sabiħ, ġuvni li jirrispettani, ġuvni li għandu ħafna kwalitajiet u allura jien nibża li Alla ħares qatt nitlef dan il-ġuvni li jiena nħobb tant u li huwa jħobbni tant. Nibża nitilfu. Ekku, din hija l-biża t'Alla, tibża li titlef ħabib daqshekk kbir. U wieħed mill-aqwa rigali itolbulu nerġa' ngħid lil dan Alla mimli mħabba. Mela t-tieni raġuni għaliex Giuseppi rnexxielu jirbaħ kien propju għax għaraf idaħħal lil Alla fil-ġlieda. Eżis semmija, illum qed nitkellmu ħafna dwar in-nasbiet tax-xitan, però hemm rimedju qawwi biex dawn in-nasbiet nissuperawhom. U dan mhux ħlief li aħna kontinwament infaħru u nbirku l-isem qaddis ta' Sidna Ġesu Kristu. M'hemmx salvazzjoni jew tama ta' ħelsien ħlief bih.
Ejjew issa stess, permezz ta' din is-silta mużikali, infaħru dan l-isem qaddis. Għalikom is-silta, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar Ġesu Kristu, inbirek isem ta' Ġesu. M'hawn l-ebda isem mogħti lil-nedmin li bih nistgħu ninħelsu li f'dan ta' Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar Ġesu Kristu, inbirek isem ta' Ġesu. M'hemmx soluzzjoni biex jgħibu id-nubiet li fidi fl-isem tiegħu u bis-Salvatur. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar Ġesu Kristu, inbirek isem ta' Ġesu. M'hemmx triq lejn Alla li tieħu għall-missier li fl-iben qaddis tiegħu għalih kull unur. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar Ġesu Kristu, inbirek isem ta' Ġesu. M'hemmx salvazzjoni jew tama tal-ħelsien jekk mhux Ġesu li salab biex jifdik ir-ruħ. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar Ġesu Kristu, inbirek isem ta' Ġesu. Naraw issa is-semmija it-tielet ħaġa fundamentali wkoll f'din it-tip ta' tentazzjoni, it-tiġrib tal-ġisem ġifieri. Giuseppi għaraf jaħrab. Hemm ċerti tentazzjonijiet li inti trid tiffaċċjahom. Pereżempju nieħdu rekonċiljazzjoni, din trid tiffaċċja int. Jekk ġara xi ħaġa, int trid tmur lejn dik il-persuna biex tgħidilha skużani. Imma din it-tentazzjoni tal-ġisem trid taħrab. Aħjar nitlef libsa, ir-raġuni Giuseppi, billi nitlef is-safa. Oqtol is-serb, toqgħodx tmissu għax jigdmek. Tas-safa huwa trement ġifieri. Ma nistgħux nippretendu li Alla jgħinna, ovvjament, jekk aħna stess nidħlu fit-tentazzjoni. Ġifieri hemm ċertu mument fejn Alla assolutament ma jistax jgħinek, għax tkun inti li daħħalt lilek innifsek fin-nar. Jirrakkuntaw din l-istorja għal-valur tagħha dwar wieħed farmaċista minn Pariġi li dan kien imur jaqbad is-srieb għax il-velenu li jarmu kienu jużaw bħala mediċina. U allura dan kien jaqbadhom dawn is-srieb u jaħodhom id-dar. Darba daħal id-dar tard wajjin ħafna u qabad dawn is-srieb għamilhom fil-bot fejn kien jagħmilhom is-soltu u minflok ma ħallihom fl-uffiċċju daħħalhom fil-kamra tiegħu u raqat. Imma din id-darba l-vażett ma kienx magħluq tajjeb u allura bdew joħorġu s-srieb u bdew dejjem jersqu lejn is-sodda tiegħu, telgħu fuq u staħbew taħt il-kutra x'kien hemm misħana. Dan meta ħass xi ħaġa tmissu qam u nduna li qiegħed f'sitwazzjoni imbarazzanti ħafna. Allura x'għamel ara kemm kien jilħaqlu. Mingħajr ma ċċaqlaq ekku sejjaħ lil qaddejr tiegħu u qallu qiegħed tazza ħalib mimli zokkor hawn qrib is-sodda. U s-srieb malli xammew il-ħalib bit-zokkor resqu lejn il-ħalib u hekk il-farmaċista kien salf. Però minn dakinhar dan qatt ma kien irid ikun jaf isjed bis-srieb hux veru wara dik l-esperjenza. Jiġifieri inti li qed tismani importanti li ma tħallix is-srieb jersqu lejk. Aħrab tibżax, min jaħrab jirbaħ f'dawn l-affarijiet.
U forsi s-saqsi x'għandi nagħmel jiena sabiex nirbaħ it-tentazzjoni. Billi ssaħħaħ l-ispirtu tiegħek u twieġbek l-Iskrittura. Għalhekk litra lil Galatin tgħidilna imxu bl-ispirtu u ma taqax fil-passjonijiet tal-ġisem. Timxi fl-ispirtu jagħmilha iktar ċara San Pawl f'Efesin kapitlu 6 vers 13 meta jitkellem fuq l-armatura ta' Alla ġa semmejnija. Jgħid: għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha żommu sħiħ u jkompli żommu sħiħ mela u ħażmu ġembejkom bil-verità u ilbsu il-korazza tal-ġustizzja. Xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Vanġelu tas-Slim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li biha tistgħu titfu il-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. U fuq kollox, importanti, ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hi il-kelma ta' Alla. X'jiġifieri żommu sħiħ u ħażmu ġembejkom bil-verità, ilbsu l-korazza tal-ġustizzja? X'inhija l-ġustizzja li fuqha qed jitkellem? Il-ġustizzja hija il-ġustizzja tas-salib. X'inhija l-ġustizzja tas-salib? Jiġifieri inti ma taqafx għal ħażin li jagħmlulek imma titabba bid-nubiet tal-oħrajn. Din hija l-ġustizzja tas-salib. Ġesu Kristu fuq is-salib urina x'inhija l-ġustizzja. Li huwa quddiem il-ħażin li aħna għamilnielu huwa ma rritaljax imma tabba bil-ħażin tal-oħrajn. Tgħidu li dan x'għandu x'jaqsam mas-safa, għandu x'jaqsam immens is-semija. Għaliex Alla irid ilbisna din il-korazza li hi Ġesu sejjer għas-salib. Ekku nitabba bil-ħażin tal-ieħor u werf kbir, titabba bil-ħażen ta' min qed jagħmillek id-deni. Hemm xi ħadd li qed jagħmillek id-deni, itabba bil-ħażen tiegħu tirritaljax kull darba jitlob il-mulej biex itik dan ir-rigal. Għax il-fatt stess li inti titabba bil-ħażin tal-oħrajn lilek jgħinek ħalli tikseb is-saltna. Darba wieħed mill-akbar patrijiet tad-deżert kien qed jitlob għal wieħed dixxiplu tiegħu li kien ċaħad lil Kristu. Il-mulej rid iqiegħdu fil-prova, allura derlu kemm il-darba jgħidlu għaliex qed titlob għal dan it-traditur, ma tafx li huwa ċaħadni. U l-qaddis minkejja dan xorta waħda baqa' jitlob għad-dixxiplu tiegħu. Għaliex? Għax kellu ħniena kbira lejn id-dixxiplu tiegħu. Fl-aħħar il-mulej qallu: Ibni, inti fimt tassew il-Vanġelu. Inti illum sirt bħali, ħniena bla tarf. Dan huwa d-dixxiplu, dan huwa l-ikbar erf, ħniena mingħajr tarf. Ekku eżis semmija, importanti ħafna li jiena nitgħallem ikolli din il-ħniena. Din hija il-ġustizzja tas-salib. Ilbsu l-korazza tal-ġustizzja, xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelu. Importanti li jkollna din il-ħeġġa li nxandru l-Evanġelu. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi, ħalli meta jisparawlkom il-vleġeġ ikolkom din it-tarka tal-fidi. X'inhija t-tarka tal-fidi? Li Kristu iħobbok tassew, li miet imsallab għalik meta kont ħażina u midimba. Din hija t-tarka tal-fidi, li Kristu jħobbok tassew, iħobbok midneb, qatt tibża minnu qatt, m'għandekx għalfejn ikollok biża minnu. U l-isbaħ wieħed, u għal-isbaħ wieħed anki fid-dnub tiegħek. U ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni fuq raskom. X'inhi s-salvazzjoni? Li Kristu qam il-mewt, li huwa u l-mulej u li se jiġi lura biex jieħodna miegħu. Ekku, din hija s-salvazzjoni li Ġesu Kristu huwa rebbieħ li huwa se jiġi lura biex jieħodna miegħu. Dan huwa l-unika mod kif tirbaħ it-tentazzjoni tal-ġisem, għaliex tisma' leħen jgħidlek imma għaliex qed tiggratifika lilek innifsek bis-sesswalità. Forsi jiena mhux qed niggratifikak biżżejjed ibni binti.
Forsi jiena minix qed nissodisfak biżejjed, forsi jiena minix kapaċi nimlilek lil qalbek, nimlilek il-ġismek. Hemm għalfejn issib il-gratifikazzjoni tiegħek fil-ġiseb. Huwa leħen li trid tisma' ġewwa fik li jfejqek. Huwa dan Alla mem l-imħabba, l-uniku leħen li jfejqek. L-affarijiet l-oħra huma affarijiet li ftit li xejn jiswew. X'ġara interessanti ħafna, x'ġara għaliex Giuseppe waqaf għat-tentazzjoni u ma waqax fi dnub. Ġara aktar disgrazzi, l-affarijiet marru għall-ar. Araw daqsxejn kemm huwa importanti li tifhem il-pedagoġija ta' Alla. Għax aħna nippretendu li la darba jiena waqaf tat-tentazzjoni Alla se jippremjani u Alla jippremjak iva, però il-mod tiegħu. Araw spiċċa fil-ħabs għax waqaf għat-tentazzjoni, spiċċa fil-ħabs Giuseppe, dejjem kapitlu 39 vers 20. U sidu qabad lil Giuseppe u xeħtu fil-ħabs fejn kienu magħluqin il-ħabsin tas-sultan. U baqa' hemm fil-ħabs. Kollox mar ħażin l-ewwel ħutu, issa l-mara ta' Putifar din pattitilu. U allura, ovvjament Giuseppe, dan il-ġuvni żagħżugħ beda jgħid, fid-dinja aħjar tkun ħażin, fid-dinja aħjar tagħmel il-ħażin. Pruvajt nagħmel it-tajjeb, ara x'ġarali. Imma l-iskrittura mill-ewwel tqedilna kelma lis-salvana. Edha hekk ara vers 20 u baqa' hemm fil-ħabs. Vers 21 imbagħad imma l-mulej kien ma' Giuseppe u wera t-tieba miegħu. Il-mulej għatmu il-bot eżis semmija, il-mulej għatmu il-bot mit-tiġrib tiegħek. Aħna għandna l-garanzija ta' Alla, jiena minix se nħallik, jiena minix se nitqilqek, qatt. Għalhekk nistgħu ngħidu b'qalbna qawwija, il-mulej u l-għajnuna tiegħi, jiena ma nibżax, x'jista' jagħmilli l-bniedem. Hekk qabel nispiċċa, kull wieħed u waħda minna ssaqsi. Jiena għandi din il-fiduċja, għandi din il-ħarsa lejn Alla, din il-ħarsa mimlija stennija, mimlija ottimizmu lejn Alla. Jekk m'għandix, għaliex ma nibdix nitlobilu issa stess? Persważa li dan Alla kollu mħabba sejtijilek. Insellimlek u grazzi tal-li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Father, I place into